Insellmilkom nilqakom għal programmi ieħor Kuxjenza, grazzi tal-feedback li tatuni fuq Instagram u anki fuq il-Facebook ta' Kuxjenza. Illum se niddiskuti suġġett li jolqot eluf ta' nies f'Malta u f'Għawdex. Qed nittratta s-suġġett ta' dislexja illum. U magħna għandna persuni li huma popolari li tafuhom illi irrikonoxxew u realizzaw li għandhom din il-kondizzjoni mhux minn dok kienu tfal żgħar, però se tisimgħu l-istorja tagħhom. U għandi wkoll il-President tal-Assoċjazzjoni tad-Dislexja f'Malta. Ħanibda bijin. Jiena vera kont apprezzajt meta kont samt miegħi konna qed nitkellmu bħala kollegi b'mod leġġer u għatli jiena kien hemm punt f'ħajti fejn meta tfarfajt ftit irrealizzajt illi għandi l-kundizzjoni tad-dislexja. Mbagħad bdejt tifhem bdejt taqgħet il-puzzle għala kont dbati f'ċertu affarijiet. Spjega li ftit għal dawk li ma jafux l-istorja. Yes, bażikament meta kont l-iskola ma tantx kont imur tajjeb, kont imbagħad il-kodba mhux kienu kważi mhux ibeżżawni mela stess inħares lejn litri nikkonċentra biex naqra imma mbagħad kont qed nikkonċentra wiss biex naqra x'kienet jieħu wiss ħanajdu hekk enerġija minn moħħi u kind of aċċettajt għal-isma minix daqshekk tajjeb fl-iskola u provajt kemm stajt. Imma sfortunatament, ovvjament ma kienx daqshekk faċli għax kelli hija l-opposti għaj very scholastic, ġifri dejjem marki dejjem tajbin u jiena kelli dil-problema. Qatt ma kont naf x'inhi. Ġest niftakar kien hemm teacher li kien ġie minn barra kien Ingliż, West kien kun jomu, u kien induna li għandi, għax hu kien jaf bija għax l-Ingilterra kienu ftit iktar avvanzati minna fuq dan is-suġġett. U kien għal il-ġenituri tiegħi sort of l-ismandi bżonn inkellimkom. U meta u beda jgħidilhom ma jgħidu li l-ġenituri ħadu sort of xettajt fuq it-tifel tiegħi kienet isa ma nafx ma tantx ħadu gost biha, imma eventwalment kien hemm persuna waħda niftakar insejt isimha mara li għali ibatu għalu l-ġenituri għalu ħanibatu għandha u għamilt isu 3 sessions magħha u fejn tara li trin naqrahom lura insomma. U ġifieri ġejnt sirt naf li jiena dyslexic. Sa dak iż-żmien imma diġà kont isu create coping mechanism jekk trid tajt. Il-kliem minn flok narhom it-tri jiena biex nikkopja u nipprova nlaħħam mal-ħbib tiegħi u ma' kulħadd, bdejt nikkrejhom ishom stampi. Ġifieri jiena għalija kelma tiġi stampa. Still mhijiex soluzzjoni perfetta għax ħafna kliem jixxibħu xulxin. Allura dejjem kont batejt u anki fil-ħajja ta' kullum eżempju checkbooks qatt ma kont nikteb nistħi jekk xi ħadd iħares lejha waqt li jekk nikteb. U mbagħad kont lucky biżżejjed li sibt il-teknoloġija l-computers fejn ngħid meta naħdem bidejja iktar komdu. U mbagħad ġiet il-keyboard li qatt hija hekk m'hemm bżonn nżomm lapes jew bajro, m'hemm bżonn nikkonċentra daqshekk biex nagħmel litri għax eżempju nkun qed nikteb u nibda nikteb littra tal-kelma ta' wara fil-kelma jew nkella ndawwar litri jew u ovvjament kienet nightmare. Imma waħdek irrealizzajt u għalhekk inti espert fit-teknoloġija, imbagħad wara 14 inti għamilt żmien twil tagħmel dak il-programm Gadgets u inti popolari wkoll għalih. U grazzi għall-ħila tiegħek fil-verità u l-kapaċità tiegħek għax irridu ngħidu li minnu dyslexic ma jfissirx li huwa inqas intelligenti. Għax xejn, anzi jiena ngħid l-oppost. Veru. Il-computer, il-keyboard, still fuq il-keyboard nagħmel żballi, imma m'għandi bżonn nikkonċentra daqshekk kemm għandi bżonn nikkonċentra biex nikteb. Jiena naf ngħid frażi vera stramba. Imma nafx nikteb u naqra ta' ġifieri, naf nikteb. Imma naf nikteb u naqra mod tiegħi, mhux il-mod li kif suppost tikteb u taqra. Jien krejajt sistema bija nnifsi li mhijiex infallibbli, nagħmel ħafna żballi u kien hemm opportunitajiet fix-xogħol fil-karriera tiegħi milux ħafna li kelli ċans forsi għal xogħol imma mbagħad ma ħadtux dak ix-xogħol għax ovvjament ikolli ċertu responsabilità fuq il-kitba li ma nistax nagħmilha. Imma jiena iva, hija milux li ġrat, forsi xahar ilu xogħol. U kienu orajt ħafna qed nammetti għalu li isma' jien tajjeb għal xogħol imma ma nistgħux ikollna xi ħadd jiċċekkja x-xogħol tiegħek għax inkella jkollna bżonn xi ħadd ieħor. Ġifieri kienu very approachjawni b'mod vera kif suppost. Imma inti ħassejta. Imma tħossha għax tarġa' tfakkrek
li tajt imma għandi kważi 50 sena still dil-ħaġa tiġri warajja. Imma yes. Però rridu ngħidu intom kollha qegħdin hawn ta' aspirazzjoni kbira, ġifieri. George Cormel Possenti milekx ħafna illi sir taf, akkontet tajdli, kellek xie 40. Li mitwelit. Li sir taf, ma? Li sir taf. Issa kif irrealizzajt? Għalli n-iskola kon naflim. Ma stajċin laħħaq ċertu affarijiet. Pero id-disleksja mux kullħat toltu l-istess, naħseb jien. Minix xie ekspert li studjajt fuqa, pero per eżempju jien għandi tifel disleksik u koll. Totalment differenti edin f'kategori u jiġu ġranet fej tħoss iktar. Jiena Italija jiġu ġranet nkunu ħażin ħafna biha, dan gerfex gerfix. Imma xi kultant ma taffettwanix. Però meta kon żgħir, dak iż-żmien kellna Ladybirds, il-kodba tal-Lady, u kienu darba fil-ġimgħa itellawk taqra u taqra li hemm. U jien kont nivvinta li għamel sens u tiċer jgħidi mawx miktub hawnhekk, però ma nistax tgħidlek li m'intix li tħarref għax qed tagħmel sens. Però it-tiċer ma kienx jaf fuq disleksja, dak iż-żmien ma konniex nafu. Anzi, pjuttost jaf kemm kien hemm tfal li jiena fortunatament qatt misni li kienu jagħmluhom donki miktuba mara darhom u joħduhom kull klassi it-tfal jgħiruhom. Ġifieri, mhux qed nagħti tort l-allima li kemm qabel għax ma kinux jafu biha di, ma kinux jafu. Jiena sirt għajt mal-kuġina tiegħi u kienet konfuża ħafna x'kellha t-tifel. Għart li skoprejna t-tifel disleksik laqqas konna fil-kelma jien. U xejn tispjegali għatta xejn mhux ġdid għalija. Però il-mara bdiet tinduna, il-mara ġa kellha awareness fuqha, meta skoprejna li t-tifel tan-nofs disleksik u bdiet tara ċertu affarijiet very similari li għamel jien, għart nismaqt li naħseb inti disleksik ukoll. U id-disleksja għaw ħafna nies illum qed nafu anka mill-messaġġi li jibgħatu u kif jikbu li huma disleksik u ma jafux. Jiena tekstu Carmen u mbagħad kienet ikkuntattjat Carmen għax Carmen kienet għamlet l-eżami wkoll it-tifel. Saret taf li disleksik, però jiena ma kommettejx ruħi sakemm jien għamilt l-eżami. Sakemm kont ma għamilx l-eżami u ġej diagnos li jiena disleksik, ma kontx ngħid li jien disleksik, kont naħseb. Ma mbagħad meta għamilt l-eżami ġejt il-kategorija tiegħi ta' disleksik ġiet iktar minn tat-tifel. Mużikalment, peress li bdejt żgħir u natura tejnin, mużikalment għandhom tejni. Però fil-kitba meta niġi nikteb jiena forsi ftit jafu, jiena waħda mill-ferat mużikali tiegħi hija l-kompożizzjoni. U ftit jafu, jiena meta nikteb xi ħaġa u rrid nisponiha barra xi kultant inti għal xi ħadd jiċċekkja ħieli. Għax jiena niċċekkja inqum la da fil-ħodu nsib żball ngħid ma kienx hemm. Jiġifieri taħseb li jagħmlu lek xi ħadd, ma tkunx rajtu. Tibda taqbes ċertu affarijiet. Tipprintjhom il-karti llum hawn it-teknoloġija tipprintjhom tgħid orajt lest iċċekkjajta u tinduna li hemm żball ieħor. Dik normali ta' ma tix tkun disleksik imma fix-xogħol tagħna it-teknoloġija għejnitni bħalma għejnet il-lien għax illum meta tikkomponi qed tisma'. Jiġifieri jekk hemm żball qed tisimgħu. Qabel, meta ma kienx it-teknoloġija, tittoħroġ pereżempju jekk inti ktib tal-orkestra, tmur fl-orkestra jgħidlek surmas jgħidu hawnhekk hawn żball. U dik ma tantx noħdu pjaċir biha li jgħidulek hekk. Allura aħjar inti tiċċekkjahom illum bit-teknoloġija. Ħaġa oħra li imma kont nibża naqra. Kont jaqbadni ferfir u mill-ewwel paragraf trid naqbes l-aħħar paragraf jaqbadni illum il-ġurnata meta sirt naf, mhux illum, meta sirt naf li jien disleksik xi 20 sen ilu. Ma waqafx naqra. Ġifieri issu kelli release u ħareġ ma nafx kemm ktib rajt. Ġifieri fejn qabel kont nibża.
Għax kelli xi ħaġa qed iżommni x'inhi di. Anka pereżempju semma dil-ħuħ kelli ħuti wkoll ma kellhomx dil-problema, kienu avanzati wkoll fl-iskola. Jiena kont immur waħda sfortunatament illum qed nista' nsemmiha, skola tas-Sorjiet il-Pilar, ngħidlek li kienet waħda minn l-aħjar skejjel li kien Malta. Batet is-soru għalhom qed nisma' mhux itilaħħaq mal-oħrajn. Dak iż-żmien konna nħallsu l-flus privata għaltela tħallaslu l-flus. Jiġifieri, però għejnit nies ngħidlek id-disleksja f'ħaġa oħra. L-ewwel nies tgħinek fil-common sense. Jekk ma tgħaddix mid-bib tgħaddi mit-tieqa. Dik hija ħaġa li moħħok. U tissib soluzzjoni. U l-kreattività. Jiena bħala mużiċist, anzi. Imma jiena plas li mużiċist, jiena farti nagħmel l-arti wkoll. Ekku. Allura jiena pereżempju qed narak b'libsa sewda, jiena jekk inħares lejk f'ġi sekondi narak b'libsa roża, bl-istess libsa nbiddilha u nkun naf il-kreazzjoni. Ekku. Jiena qatt ma ftaħart daw l-affarijiet għax jien disleksja u tpoġġi tabella u hekk isma' jien, però jien qiegħed hawnhekk fuq das-sufan illum biex nagħmel kuraġġ lil dawk l-ommijiet u l-ġenituri għax fil-bidu ftuħu xokk. Jien ma ħadd xokk għax kon kbir. Imma l-mara ħadet xokk fit-tifel, illum it-tifel gradwat bil-masters gradwa barra minn Malta, tifel sa plajnuna. Ġifieri konna kellimna l-Carmen, konna badna antiċera ta' apposta, sibda lajnuna. Ma dak iż-żmien jiena, pereżempju, kont nibża mill-eżamijiet tal-mużika minħabba teorija x'kont tikteb. Ekku. U dak iż-żmien jekk żbalji fil-kidba kienu jgħoddu. Ma kienux jgħoddu, ma kienux intuhom importanza fuq, imma ħafna żbalji kienu jgħoddu fit-teorija. Imma dejjem ngħid ġifieri li tgħix normali biha, mhux xi kundizzjoni. Tgħix normali għalax intom hawnhekk. Veru xempjon tal-intelligenza. Jiena niddiskrivija toħodlok ħaġa u tik ħaġa oħra. Ekku. Għandi għaw l-Edward Fenwick, forsi mhux kulħadd jafu. Edward, inti vera għandek storja interessanti. Inti bdejt tgħidli sirt taf li inti dyslexic wara li kellek 60 sena. Kif għajdli l-istorja tiegħek? Jien bdejt meta kont żgħir mal-ewwel kelli diffikultà. Ma stajtx naqra affarijiet li kienu faċli. The cat sat on the mat. Ma stajtx nispellja banana minn dan kollu. Imma iż-żminijiet ta' meta jiena twilit, jien ftit ikbar minn kulħadd hawnhekk, għandi 77. Alla jbiek. So hija differenti storja tiegħi sa ċertu punt mis-storja tagħhom. Imma li salvani fil-ħajja kienet li mhux il-kidba, għax meta kont żgħir, the 3 R's kienu l-iktar importanti. Reading, writing, arithmetic. So, imma kont fortunat u kont mort l-iskola l-Ingilterra. U hemmhekk l-edukazzjoni sistema kienet totalment differenti. Kenna affarijiet bħal il-geography u l-art, kenna after school activities li kienu hands-on activities. U hemmhekk jiena għamilt is-suċċess tiegħi li ma kellix inħares lej il-blackboard u dak iż-żminijiet kienu jagħtuk il-noti kollha fuq il-blackboard u sakemm jiena qiegħed niktibhom halfway through it-teacher kien ineħħi kollox. So kienu żminijiet li tlift l-interess totalment dak li kien isir fil-klassi. I just could not follow. Mbagħad kif sir taf li għandek id-disleksja u kif ġara? Kollox ġie pass pass. Meta jiena tlaqt mill-iskola, laqqas resquni biex nagħmel eżamijiet. Ġifieri tlaqt mill-iskola bla lekk bda kwalifikazzjonijiet xejn. U bdejt naħdem mal-ewwel kombinazzjoni l-ewwel xogħol li qatt kelli kien hawnhekk. Kont naħdem mal-Malta Television. Veru. Dak iż-żminijiet kien hemm manager Ingliż, Mr. Fenton, mort tal-interview, grazzja miegħi, u bdejt naħdem fi studios hawnhekk. Imma minn dejjem kont ninkwieta li xi ħadd se jinduna li jien ma nafx nikteb u naqra. U fl-ewwel sentejn tal-ħajja tiegħi bħala xogħol għamilt 13 jobs differenti. Ma kellix problema interview biex nitkellem, imma
il-moment li bdejt naħdem, bdejt ninkwieta li xi ħadd jinduna li ma naf nikteb u naqra. U dana miraklu ieħor, applikajt għal scholarship biex imur nistudja Ġermanja, ma ħadux interess dak iż-żminijiet kif suppost kellhom x'kwalifikazzjonijiet kelli, mort tajjeb fl-interview u ħadd scholarship u mort nistudja il-Ġermanja bil-Ġermaniż. Id-diffikultà li kien hemm li għadni ma qbadx l-Ingliż biex nikteb sew u kelli nagħmel nistudja il-liġi, l-ekonomija bil-Ġermaniż li huwa diffiċli ħafna. Min jaf. Imma jien nemmen li nies li għandhom id-disleksja huma kapaċi jaħsbu u jaraw u jagħmlu l-affarijiet differenti minn ħaddieħor. Għandna il-Creative Initiative u għandna possibilità li problema narawha differenti u nsolvuha. U meta jinqaluli il-Ġermanja li mhux se ngħaddi l-eżamijiet, xi ħaġa klikja ġo fija u kont għaddejt 13 subjects bil-Ġermaniż. Immediately wara nsejt il-Ġermaniż. Hija ħaġa ta' skantament. So id-disleksja hija differenti għal kull bniedem. Id-differenza naħseb hija il-skop tal-bniedem li jibda jħares lej il-ħajja mhux kif jgħidulna imma kif naħsbuha. U kelli l-opportunità li I get out of the shell. Ma kontx ninket għax ħadd ma qalli li kelli d-disleksja. Kont naħseb li jien differenti minn ħadd ieħor. U hekk kont differenti. Meta jien naħseb hekk xi ħadd jgħidli x'inhuma 9 times 10. Il-maġġorità ta' nies jgħidu 90. Jien ma naħseb moħħi ma jaħdimx hekk. Jien ngħid 10 times 10 is 100 minus 10 gives me 90. So the pattern of thinking kif bniedem jara li l-problemi dan kollu hija differenti minn nies oħrajn. Aħna il-kapaċità hija li we think out of the box, nagħmlu hekk. So, lateral thinking ta' Edward de Bono naħseb hija ħafna fil-bniedem li għandu disleksja għax il-problemi inħarsu lejhom mod differenti. U innexxili li fil-ħajja għamilt progress, innexxili ikollok karriera, imma dejjem kelli l-biża li xi ħadd jinduna li kelli dan il-problema. U fil-fatt, kont intelligenti biżżejjed, il-girlfriends tiegħi kollha kienu segretarji, il-mara kienet segretarja, u dejjem meta kelli xi ħaġa kont nagħtiha l-mara biex tara. Id-disleksja hija disadvantage sa ċertu punt u hija advantage minn punt ieħor. Il-percentaġġ ta' nies li huma bħali jafu il-mental pain. Mhijiex faċli. Jien ngħid għalija intqajt ma' nies oħrajn li llum għamlu suċċess kbir, imma kellna ċertu mental pain. U hija ħaġa li ftit jgħidu nies biha, imma mhijiex faċli li tkun dyslektik u tagħmel suċċess. Edward, għamenni ġibni bla kliem, l-istorja tiegħek hija inkredibbli. U proset u grazzi li tajtina din l-istorja, veru storja tal-bliħ. U grazzi l-Carmen, għax Carmen għalt li bik. Carmen, grazzi tax-xogħol tiegħek fil-Malta Dyslexic Association, inti għallima u kont inti li skopriet fosthom il-George li kellu id-disleksja. Spazju l-Carmen. Waħda minn għajnitni wkoll hija id-disleksja għalija jiena fast tinker ħafna. Ġifieri naħseb malaj. Ġifieri anke jekk kif għartlek niddiskrivijak ma tgħaddix mill-bib ta' mit-tieqa ma fast ħafna. U di xi ħaġa li għattu atleta li intom, proset tassew. Carmen, l-assoċjazzjoni tiegħek li inti president tagħha, kemm hawn f'Malta bħalissa bejn u ieħor? Statistika propja għadha ma saritx, però jekk fittix ftit ukoll mill-medja u mill-artikli li nkitbu paragun ma barra wkoll, ġifieri wieħed minn kull 10. Issa sa ftit ilu konna ngħidu anke wieħed minn 5, imma issa wieħed minn 10. U tara fil-klassijiet ukoll. Tara jekk tidħol fil-klassijiet qed ikun hemm.
wasal iż-żmien li jkollna eżatt, okay, li ssir statistika nsir. Imma però tidher nkitbu fuq gazzetti l-education u hekk li 1 minn 10. U inti imma l-aħħar li tkellimna għat li kemm importanti li tinġabar statistika l-ġid ta' kulħadd. Eżatt. X'tip ta' statistika trid li tinġabar? Ifimni aħna mhux se tkun faċli, għal fatt li għandek ukoll tfal li għandhom iżjed minn profil wieħed. Ġifieri għandek id-dyslexia u ADHD per eżempju, jew dyslexia u autism, ġifieri trid issir bil-għaqal ħafna. Trid issir fuq perjodu mhux maġġel, għax trid issir bil-galbu. Wieħed irid jitkellem mal-għallima, jrid jitkellem u rridu nidħlu u nfittxu. U din mhux xi ħaġa li l-itfal, l-informazzjoni se nġibuha mill-adulti, aħna mill-għallima li żjed, però jrid ikun hemm xi ħaġa mat-tfal ukoll. Allura ħajkun hemm dak il-kuntatt ta' one-to-one, ġifi se jieħu l-ħin, però rridu nintaqgħu, rridu noqogħdu bil-qiegħda, niddiskutu u naraw. Tkellimtu mal-Dipartiment tal-Edukazzjoni u għadkom le? Issa fil-fatt ifimni matul is-snin nkunu tkellimna, però issa wasal iż-żmien li nagħmlu xi ħaġa, li nagħmlu naqra pressure ukoll, anki fl-assoċjazzjoni għandna pressure group ukoll issa biex nippruvaw għax anki l-ġenituri jistgħu jgħinu ħafna fiha din. Tgħid li għalfejn tajjeb importanti li jkun hemm, għax inti jekk ħajkollok persentaġġ għoli, bħalma hemm għajnuni tal-affarijiet oħra jrid ikun hemm. Iżda hemm mhux qed ngħid li m'hawnx għajnuna, imma mhix biżżejjed. Mhix biżżejjed. U jiena il-mixja tiegħi fid-dyslexja bdiet mill-bidu, bdiet anke minn qabel ma konna fil-kelma dyslexja, għax jiena dejjem kont inħoss ta' madwari ħbieb jistudjaw u ma jġibux ma jaddux per eżempju. U dejjem kelli di fissazzjoni, ma da kif. Jew jagħmlu ċertu żbalji jew ma jistgħux jaqraw. Taf kif u dawn huma tfal normali bħal kulħadd u f'affarijiet oħra intelligenti hekk. Għal dejjem kelli di l-kurżità jien. Sfortunatament il-ħin tagħna dejjem kontrina. Nixtieq li tagħmel appell għal dawk illi għandhom bżonn jiġu eżaminati, għandhom bżonn lajnuna, toħossu forsi bħalma ġara l-ħbib tagħna hawnhekk. Fejn x'jistgħu jagħmlu? Fimni l-iskejjel issa isu kulħadd għandu dik il-persuna li hija responsabbli minn profili, minn dan it-tip ta' profili. Ġifieri naħseb jekk ma javviċinawx huma se jkunu avviċinati wkoll. Però jekk ħadd ma kellimhom u l-ġenitur qed iħossu għax jiena nemmen ħafna li speċjalment l-ommijiet dejjem iħossu dik xi ħaġa li forsi ma sewx jispjegaw imma jafu l-qedem, imorru għand din il-persuna jew għand il-ħed tal-iskola u jitkellmu. Għaw għajnuna mhijiex biżżejjed li tlaħħaq għal kulħadd fil-ħin eżatti li nixtiequ, allura ħafna nies imbagħad ikollhom imorru privat, dik ukoll iridu nagħmlu ħafna enfasi fuqha. Jedi li jkollna programm ieħor Karma, niwedek inti kuxjenza ieħor għax il-suġġett huwa veru vast u kumpless. Grazzi Sur Edward Fenek, grazzi Ian Busuttil Nawdi, grazzi Carmen Muscat, grazzi George Kurmi, grazzi li kontu miegħi u nittama li servejna ta' tama għal tant nies li jisofru jew għandhom dawn l-isfidi. Kuxjenza ikun magħkom il-ġimgħa d-dieħla, grazzi.